Il-Ministru Ian Borch jaħrab mid-domandi dwar in-nefqa enormi għal sempliċi tinda u sistema tas sound sabiex ġiet inawgurata biċċa mill-flyover tal-Marsa, nefqa li laħqet kważi 40,000 euro. Flus illi kif żvelat it-Times marru għal nies qrib ferm tal-Partit Laburista. Taħseb li tajjeb li infaqtu s-somma ta' 40,000 euro biex jinfetaħ biċċa mill-proġett? Jien naħseb li tajjeb li qed nagħmlu dal-proġett. Staqsejna wkoll il-Ministru Ian Borch jagħtina raġuni għaliex il-loġistika ta' din il-press conference ġiet fdata f'idejn Formac Limited. Għax ġan tażet kumpanija Formac Limited, Mina ma nafx eżattament min Formac Limited. Iktar kmieni din il-ġimgħa sar magħruf li l-maġġor parti tal-40,000 euro li Infrastructure Malta nefqet sabiex ġie inawgurat il-ftuħ ta' biċċa mill-proġett tal-Marsa marru għand Formac Limited. Il-kumpanija li torganizza ħafna mill-attivitajiet tal-mazza tal-Partit Laburista. F'mistoqsija parlamentari ta' Carola Aquilina sar magħruf li Formac Limited ħadet is-somma ta' aktar minn 37,000 euro. L-akkwisti kollha magħmula minn Infrastructure Malta għall-inawgurazzjoni saru permezz ta' direct orders mingħajr xi tip ta' proċess kompetittiv. Skont it-Times of Malta, il-kumpanija ta' Formac Limited hija TEC Limited, l-organizzatur prinċipali tal-attivitajiet tal-massa organizzati mill-Partit Laburista sa mill-2013.